Wara li ngħata t-titlu tal-aktar politiku korrott fid-dinja, l-eks Prim Ministru eks mexxej Laburista Joseph Muscat qed jgħid li qatt ma rafatti quddiem għajnejh li fil-gvern immexxi minnu kien hemm korruzzjoni. U stqar dan meta kien qed iwieġeb mistoqsijiet waqt programm fuq ix-xandir tal-Istat. Imma hemm korruzzjoni fil-Gvern Laburista. Jien ejja ngħidu hekk, il-punti kollha dejjem rajt qatt ma rajt fatti dwar korruzzjoni. Matul il-programm, Muscat insista li ma kienx jaf li Keith Schembri u Konrad Mizzi fetħu kumpaniji fil-Panama minkejja li tnejn li huma kellhom uffiċċju qrib tiegħu stess f'Kastilja. Meta Keith u Konrad kienu ġeħu dejk qalu li fetħu dal-kumpaniji fil-Panama. Jinsirna fil-mezzi tax-xandir. Biex jipprova jnaddaf ismu, issa rikonoxxa li kien hemm nies qrib tiegħu li rovinawlu l-karriera politika u qal li xtaq li kikun temmet b'mod aktar tranquill. Tħoss li fottewlek il-karriera? Iva. U fottejta jien stess, tan tkellem ċar. Fl-istess waqt, u żvela li kien hemm ċed bejn il-ħbieb li fija kien hemm il-Chief of Staff tiegħu Keith Schembri u Jürgen Fenech li huwa akkużat kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Vera li kellkom ċed fl-imkien Keith u Jürgen? Iva. U fid-dawl tal-ammont ta' vittmi jiżdied ta' kuljum u l-każi attivi li jidhru qishom ma jridux joqsu kawża tal-COVID-19, l-eks mexxej Laburista qal li l-gvern ta' Roberta Bela mexa tajjeb ħafna biex jiġġieled il-pandemija. X'kont tagħmel differenti kieku kont Prim Ministru fi żmien il-Covid? L-ewwel qed naħseb il-gvern mexa tajjeb ħafna. Dwar l-immigrazzjoni, Muscat qal li meta ddeċida li jagħmel pushback ipprova jbeżża lill-istituzzjonijiet Ewropej. Madankollu kellu jagħmel U-turn minn din il-pożizzjoni għaxra li ma rnexxilux. Nemmen illi id-deċiżjoni tal-teddida tal-pushback kienet deċiżjoni biex inwerru ftit lill-Unjoni Ewropea. Minnaħa l-oħra, qal li kemm dan Prim Ministru kellu tentazzjoni f'diversi drabi li jiftaħ ċentri għall-immigranti regolari f'Taslima u Ħattart fost l-oħrajn. Inkontentat li ngħidha u nagħmilha kemm il-darba illi ma jkollniex posta l-immigranti ħalfaru dik, imma inqedu ftit minnhom Taslima, inqedu ftit minnhom Ħattart, inqedu ftit minnhom kullimkien. Mistoqsi dwar l-abort, l-eks Prim Ministru qal li aktar ma jgħaddi żmien aktar qed isir jemmen li għandha tkun il-mara li tiddeċiedi u mhux it-tarbija. Tant li qal li kieku waħda minn uliedu tispiċċa f'din is-sitwazzjoni u jkun lest jgħinha biex toqtol lit-tarbija. Iktar ma jgħaddi żmien, iktar nemmen li ma nistax inkun jien li niddeċiedi għall-mara. U dritt tal-baby, dak xtort għandu l-baby? Naf, hija. Mistoqsi dwar l-ekonomija, Muscat ħarab milli jwieġeb jekk kienx konsulent tas-suċċessur tiegħu meta ħabbar għajnuniet kontra l-isfidi tal-coronavirus. Kont involut f'dak il-mini budget inti? Jien ifimni, il-Prim Ministru għandu it-tim tiegħu jien fejn intlabt biex nagħti input tajtu l-input. U kien mistoqsi wkoll dwar qatt ta' U-turns li jagħmel matul il-karriera politika tiegħu fosthom dwar ir-relazzjoni mal-Unjoni Ewropea fejn meta mfakkar kif kien kontra sħobija iżda xorta mar fil-Parlament Ewropew u wieġeb billi qal li mhux veru li ma kienx jaqbel mal-Unjoni Ewropea.